Il-maltemp li ħakem il-Gżejjer Maltin fl-aħħar jiem ħalla diversi ħsarat f'żoni differenti madwar pajjiżna, hekk kif l-aħħar jumejn kienu ddominati minn riħ qawwi, baħar qawwi kif ukoll ħalbiet tax-xita xi kultant bis-silġ u kollox qed jindika li għad baqgħna tal-anqas ġimgħa oħra b'dan it-temp. Id-bassir tat-temp mill-Uffiċċju Meteoroloġiku qed juri li sal-ġimgħa d-dieħla ir-riħ se jkun bejn forza 3 u forza 5. Dan apparti li sa nhar il-ġimgħa li ġej mistenni li jkollna aktar temp imsaħħab buħud mill-ġranet iġibu magħhom maltempati bir-rad u s-sajjetti. Barra minn hekk s'issa kollox qed jindika li se nibqgħu nesperjenzaw temperaturi kesħin hekk kif fit-tmiem din il-ġimgħa l-ogħla temperatura se tlaħħaq l-14 il-grad Celsius. Dan apparti li t-temperatura se tinżel għal 9 gradi. Apparti l-kesħa Malta, diversi pajjiżi fl-Ewropa qed jesperjenzaw temperaturi mill-aktar baxxi, bil-maġġoranza bħalissa għandhom temperaturi taħt iż-żero. Fl-aħħar jiem pajjiżi bħal Olanda, Ġermanja, Rumanija, Danimarka, l-Ukrajna, Norveġja, Polonja, l-Awstrija u Franza kollha kellhom temperaturi taħt iż-żero. Buħud mill-pajjiżi kellhom joħorġu diversi twissijiet lin-nies sabiex joqogħdu attenti meta joħorġu barra. Preżentament ir-Renju Unit jinsab taħt Amber Alert hekk kif il-maltemp u l-kesħa qed tkompli tippersisti b'diversi rħula spiċċaw miksija bil-borra. Ir-reġjun ta' Oxford qed ikun milqut mill-maltempata Hank li kkawżat qarar b'ritratti fuq il-midja soċjali juru karozzi kif ukoll bini marra. Franza wkoll qed tesperjenza temp mhux tas-soltu hekk kif lejl wieħed niżlet ħafna borra li kkawża l-għeluq ta' toroq prinċipali għal sigħat sħaħ. Dan apparti l-awtoritajiet qed iwissu lin-nies sabiex ma joħorġux minn djarhom minħabba l-borra. Intant rapporti internazzjonali qed jgħidu li t-temperaturi kesħin madwar l-Ewropa se jibqgħu jippersistu anke matul il-ġimgħa d-dieħla.